Fit-12 u 13 ta' Settembru li ġejjin fil-Park ta' Salini f'Kennedy Grove, il-Partit Laburista se jtella sensiela ta' attivitajiet tal-familja kollha biex jiċċelebra qatt ta' kisbiet. Dettali dwar l-attivitajiet bit-tema l-ġid tal-Maltin ingħataw waqt konferenza l-4:30 bis-sem ta' Mart il-Prim Ministru Dr. Lydia Abela, il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonard Mackay, kif ukoll is-Segretarju Organizzattiv tal-Partit Laburista il-Perit William Lewis. Dr. Abela appellat biex kulħadd jingħaqad mal-Partit Laburista għal dawn il-jumejn ta' attivitajiet li jieħu l-qofol tagħhom bid-diskorsi tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela kif ukoll id-deputati mexxejja Ian Borch u Alexa Ġus Saliba. Niltaqa' man-nies u jgħidu li kemm japprezzaw il-ġid li qed jagħmel Gvern Laburista, it-tnaqqis fit-taxxa, żieda fil-pensjonijiet, kisbiet li għamilna fid-drittijiet ċivili. U għalhekk hawnhekk ġewwa Kennedy Grove nhar 12 u 13 ta' Settembru se nkunu qegħdin niċċelebraw dawn il-kisbiet ta' poplu Malti Biżel. Jiena nappella lil poplu Malti Wawċi biex jingħaqad magħna nhar 12 u 13 ta' Settembru biex nieħdu pjaċir flimkien niċċelebraw u nħarsu l-qudiem għal aktar suċċessi. Sa dan it-tant, il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista qal kif il-Partit Laburista qed jimmarka n-numru ta' kisbiet permezz ta' dawn l-attivitajiet. Għandna ħafna x'niċċelebraw u propju dak kien l-iskop għalfejn din l-attività għall-familja kollha mtella mill-Partit Laburista nhar il-ġimgħa 12 u l-sibt 13 ta' Settembru se nkunu qegħdin niltaqgħu flimkien. Niltaqgħu f'kuntest fejn għadna naraw il-mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela jgawdi l-akbar fiduċja il-bot minn dak illi jgawdu żewġ kontestanti li qegħdin fi ġlieda għall-kap ta' PN. Għandna niċċelebraw anke l-ħidma li għamel il-Partit Laburista fil-Gvern. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Organizzattiv tal-Partit Laburista ta' ħarsa lejn dawk li jistgħu jistennew il-familji waqt l-attivitajiet. Minn diskussjonijiet politiċi, logħba tfal, logħba l-familji, ovvjament imbagħad il-parti mużikali ma jistax jonqos illi ħajkonna diversi kantanti u bands illi ħajkunu hawnhekk magħna, ħajkonna żona ta' rilassament, ikel, xorb, ovvjament il-qofol jintlaħaq bid-diskors tant importanti mit-tmexxija tal-partit Alexa Ġus Saliba, Ian Borch u flimkien mal-Prim Ministru Robert Abela. Fil-fatt, il-Partit Laburista ħaseb biex joffri attivitajiet għall-familja kollha bil-ġimgħa 12 ta' Settembru se jkun hemm divertiment ta' tfal, tombla u spettaklu mużikali minn DJs u kantanti lokali. Fid-9 ta' filgħaxija, id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Alexa Ġus Saliba mistenni ħabbar inizjattiva għall-Kumitat Lokali tal-Partit Laburista. L-għada s-sibt, l-attivitajiet ikomplu b'diskussjonijiet mal-membri parlamentari laburisti fuq suġġetti varji, divertiment ta' tfal u anke attivitajiet sportivi, pet area, żona ta' rilassament, ikel u xorb. Min se jattendi jista' wkoll jiltaqa' mal-uffiċjali tal-Partit Laburista jista' jġeddet is-sħubija tiegħu waqt li wkoll jixtri merchandise uffiċjali. Għal-ħabta ta' 6 ta' filgħaxija jingħata bidu għal spettaklu minn DJs lokali u l-kantanta Brooke Borch. Il-qofol tal-attività jintlaħaq fis-7 ta' filgħaxija bid-diskorsi ta' tmexxija tal-partit jiġifieri tal-Prim Ministru żewġ deputati mexxejja. Dan ikun segwit ukoll minn spettaklu minn Dropa Brass Band u kunċert bis-sem ta' diversi kantanti lokali.